U sinjur biex nagħlqu b'daqsxejn messaġġ ta' ġid ukoll għandna magħna lil Kane mill-RGF insellmulek Kane. Bonġu Daniel u Sander u grazzi tal-li l-qajtuni għaw fissam il-fondazzjoni biex ngħid żewġ kelmiet matul dil-għodwa. Bonġu lilek. Kane, l-RGF min huma? Femna ftit. Il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli hija fondazzjoni parti mill-Awtorità Maltija għall-Lob fejn nilqaw fondi bittir li insaħħu ir-riċerka fejn jidħol il-vizzju tal-lob. Inkomplu naħdmu fuq il-kampanji edukattivi tagħna madwar l-iskejjel ta' Malta u Għawdex, noffru alternattiva għal vizzju tal-lob u kif ukoll inkomplu nkunu ta' spalla għal min ibati mill-vizzju. F'liema sens, aħna noffru s-servizz ta' għajnuna tagħna 1777. Issa qed jindara dan numru kollu xi ħadd ikollu Jekk le niżluh għax importanti jekk tafu xi ħadd. Nista' nsaqsik hawn problema tal-lob jekk ikun saqsila jew Malta. Ara, skont l-aħħar statistika li ħarġet l-Awtorità tal-Lob għas-sena 2017, bej wieħed u ieħor hemm 1% sa 2% minn dawk li jilagħbu bi flus. Forsi meta tara ma tarakx daqsa kbira, imma meta il-familji ta' dawk il-wieħed jew 2% ikunu għaddejjin minn ħafna problemi. Ekku, għandek jisu bejn 2000 persuna u 3000 persuna li qegħdin ibatu mill-vizzju tal-lob. Hawnhekk mhux qiegħed biex nallarma lil ħadd, huma numri li huma mal-medja qegħdin nimxu mal-medja tal-Unjoni Ewropea, l-għajnuna qiegħda hemmhekk u minn hawn inħeġġeġ lil dawk kollha li għaddejjin mill-vizzju tal-lob imma mhux biss, anke lil persuni tal-madwar dawk li vvizzjati biex jagħmlu kuntatt magħna, aħna għandna staff imħarreġ is-sena kollha, mis-7 ta' Jannar li għadda bdejni 24 siegħa s-servizz, ċemplu 1777 u hemmhekk se ssibu l-għajnuna kollha. Eżempju llum kemm jiena u kemm intkom ħammorru ġo skola ħankunu qed nagħtu l-messaġġ tagħna anke lit-tfal minn studenti xkejkrin biex indaħħluhom fuqhom biex joqogħdu attenti. Mhux qed ngħidu tagħmlux il-ħaġa, imma oqgħodu attenti meta l-ħaġa tibda ssir iktar importanti minn affarijiet bażiċi fil-ħajja u xekk. Ekku, aħna ndur l-iskel ta' Malta u Għawdex kollha għaliex aħna nemmnu li rridu nittakiljaw il-problema minn età tenera. Infehmu l-tfal tagħna x'inhuma kunċetti ta' lob responsabbli, x'inhu lob patoloġiku u lob kompulsiv, il-ħinijiet twal li tfal tagħna qegħdin iqattaw jilagħbu dawn il-consoles u mhux biss. Minn hemmhekk tista' jkun li qed tibdew xekk il-vizzju. Tibda tiftaħ it-tieqa bil-mod għall-vizzju tal-lob. Aħna qegħdin hemm biex inkomplu narfu lis-soċjetà hemm barra rigward dan il-vizzju. Prosit u grazzi Kane, u grazzi wkoll tal-li toffru s-support tagħkom il-programmi li nagħmlu biex aħna nkomplu dejjem ħaġa n-numru nerġgħu nfakruh għax importanti ħafna li wieħed jirreġistrah. Iva mela 1777 tistgħu wkoll tużaw is-servizz taċ-chatline fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Jekk għandek bżonn lajnuna tista' tfittixha b'mod anke anonimu fuq 1777 jew kellha kif għalilna Kane fuq iċ-ċell. Grazzi Kane. Grazzi ġurnata tajba. Nirringrazzjawk tax-xogħol tiegħek u tal-kumplament tal-uffiċċju tagħkom. Grazzi.